Dawk li t-tnejn fil-għaxija kienu fuq il-bajja ta' Tuffiħa esperjenzaw xi ħaġa differenti minn tas-soltu. Fekruna deret tila fuq ix-tajta wara li mxiet madwar 5 metri bidet numru ta' bajt li jista' jkun bejn 40 u 100. Il-President ta' Nature Trust Vince Attard spjega kif din ma kienitx l-ewwel fekruna li fl-aħħar ġimgħat deret tila fix-tajtiet Maltin. Diġà kellna rapporti li kien hemm anke sinjali ta' fkieren li telgħu il-baħar f'bajjiet oħra bħal ma San Blas, Ramla l-Ħamra. Ovvjament m'għandniex konferma li hemm bejtiet, però aħna l-volontira tagħna mingħajr ma mnissna xejn qegħdin noqogħdu għassa biex jekk daw ifaqsu nkunu nistgħu nagħmlu r-records meħtieġa ħannaraw kemm faqsu fkieren u jekk din is-sena konniex laki li l-fkieren ħerġgħu jibdew jiġu jbejtu lura Malta. Bl-aħbar tal-bajt tal-fekruna fejn Tuffiħa kienu informati l-membri ta' Nature Trust, l-Awtorità tal-Ambjent u l-Pulizija li mill-ewwel bdew bil-ħidma biex tkun imħarsa ż-żona. Sakemm ifaqqas il-bajt tal-fekruna madwar 70 ġurnata se jittieħdu diversi prekawzjonijiet. Bittama li l-bajt ifaqqas b'suċċess, mhux kif kien seħħ fil-ġnejna 4 snin ilu, mhux permessibbli ħsejjes u storbju bħal quad bikes u mużika. Fil-fatt, biex isiru attivitajiet kbar fil-bajja li jkunu ħajjoħolqu storbju, irid jinħareġ permess mill-Awtorità tal-Ippjanar. Attard spjegalna l-konsegwenzi tas-sorbju żejjed. Però l-iktar ħaġa importanti hija l-ħsejjeġ, ġifieri makkinarju li jista' jgħaddi minn fuq il-bajja matul il-ġurnata li jista' jagħmel vibration, dan jista' jkun ta' detriment bħalissa f'dan il-ħin sensittiv ħafna għal bejta li għadha ġdida għadha tiġi ffurmata. Volontira ta' Nature Trust u Pulizija se jassu l-bajja biex ħadd ma jidħol fiż-żona fejn hemm il-bajt. Fil-waqt li meta jkun qed joqrob iż-żmien biex il-bajt ifaqqas, irid jitbaxxa d-dawl taż-żona. Jekk xi ħadd jikser dawn id-direttivi u jkun qed jipperikola l-bajt, jista' jeħel multa ta' 400 euro għal kull bajda. Minkejja li qed isir dak kollu possibbli biex dawn id-direttivi jiġu osservati, hemm elementi ta' natura li huma sfida oħra li żgur ħadd m'għandu kontroll fuqhom. Maltempata mbastra x-xahar ta' Wissu tista' tkun l-ikbar u ġieħ ta' ras. Wieħed irid jara x'elementi jkunu jekk jiġri bħalma kien ġara fil-każ tal-Ġnejna fejn għamlet maltempata kbira. Fl-aħħar 3 ijiem tal-bejta li daw li kien il-każ tagħhom erqu għaliex dan li ġara peress li l-ġnejna mit-tafal taħt meta għamlet ix-xita u niżlet lejn il-baħar tela l-ilma minħabba t-tafal u għarraq il-bajt. Fil-fatt il-bajt meta kxifnihom kienu kollha ffurmati kienu waslu biex ifaqsu. Ġifieri kien ikollna 79 fekruna żgħira. Għalhekk nistennew sal-aħħar ta' Settembru u naraw jekk din id-darba x-xorti titħakilniex u fil-bajja ta' Tuffiħa naraw jieħdu l-ħajja fkieren ċkejknin.